il-fruqa ta' dinja blaġir. Awnint. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, eżisħuti, u minn qalbi hekk inħeġġixkom biex nippreparaw il-wieħna sew. L-ewwel nett ngħidilkom kjoġobkom nitfu il-mobiles għax hekk ħanejda personali tirritani li waqt il-quddiesa dażmi m'għadekx tista' tieħu sehem f'quddiesa tiċċelebra quddiesa u li jew ma jdoqx mobile u mbagħad xi ħadd jitlaq jiġri l barra biex jirrispondi l-mobile. Ma naħsibx li hija xi ħaġa sabiħa żisħut. Immaġina qed tkellem xi personalità famuża u waqt li qed tkellem jdoqlok il-mobile u titlaq tiġri l barra biex tirrispondija. Ma naħsibx li nagħmlu hekk, allura mal-mulej nagħmlu hekk eżisħutik. Joġobkom minn qalbi inħeġġixkom biex il-mobiles jew inħalluhom fil-karozza, preferibilment inħalluhom fil-karozza. Jekk ma nistgħux, għalmenu aħna u deħlin il-Knisja nitfuhom u x'hekk eżisħuti. Issa jew irridu li nikkonċentraw biex nikkomunikaw mal-mulej u ma rridux. Ma rridux naħduha bis-serjetà ma niġu xejn biex intelfu lil xulxejn u x'hekk. Allura minn qalbi nagħmlu dan l-appell, minn qalbi għax hija xi ħaġa li ħafna nissapportu hekk u qed ittellef ħafna. Sirna ivvizzjati u skjavi tal-mobile u dejn qed tagħmlilna ħafna ħsara anke spiritwali. Qed ngħidha minn qalbi dil ħaġa. Ejjew għalhekk nitħejjew għad il-quddies żħuti billi b'umiltà nitolbu maħfar lill-mulej għal ħtijietna. Int li l-qajd b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Filomena Buġejja. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emejl nagħmlu dak li joġob lilek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar ħuti ħudu l-profeti u tkellmu f'isem il-mulej. Dawk li żammew sħiħ sal-aħħar araw, aħna nqisuhom bħala ħinja. Smajtu bis-sabar ta' Ġob u tafu kif blajnuna tal-mulej u għala jiem ħajtu, għax il-mulej jaf jader u hu ħanin bil-bosta. Imma fuq kollox ħuti la taħilfux u la bis-sema u la bl-art u tieħdu ebda ġurament ieħor, iżda ħallu li iva tagħkom ikun iva u le tagħkom tkun le biex hekk ma tkunux ikkundannati. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħnina. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkurla għal dejjem.
ħanin u twajjeb il-mulej. Daqs kemm huma s-smawijiet il-fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqs kemm hu imbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħtijietna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek hi il-verità, qaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq minn Kafarnaum u mar fl-art tal-Ludija u lemm mill-Ġordan u n-nies mill-ġdejt inġabret madwaru. U kif kienet id-drawwa tiegħu raġa' qabad jgħallimhom. Resqu xi Fariżej lajh u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Weġibhom u qal: X'ordnalkom Mose? Qalulu: Mose tal-permess wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: Minħabba l-ebusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni? Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li għaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħal id-dar, id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom: Min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna. Naqsam magħkom ħsieb qasir eżis ħuti. Naħseb waħda mill-ikbar sfidi li nħabtu magħha aħna eżis ħuti l-bnedmejn u x'hekk hija tan-nuqqas ta' paċenzja. Qegħdin ngħixu f'dinja stressanti, kultant l-istress skużawni jkun reali u kultant noħolqu ħafna x'jiġifieri jekk jiena irrid nasal x'imkien fil-ħin u nitlaq tard. Ovvjament dik il-ħaġa ħad toħloq li ħafna stress. Allura wieħed irid jagħmel ħiltu kollha biex jevitaħ dak l-istress biex imbagħad hu suq u jsib forsi daqqa minn isuq bil-mod u oħra minn ma jkunx jista' jgħaddi u oħra seba' oħra dalam ma jinnervjax għal xejn u x'hekk. Eżis ħut qed ngħid dan żgur hija challenge ta' ħafna minna. It-gergejr u r-rabja ngħidlek u x'hekk. Qed ngħid dan għax il-kelma tal-lek bdiet illum mhux hekk, tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw li mħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb u x'hekk il-ħajja qasira tgħaddi. U tgergir u r-rabja ma jsolvu l-ebda problema u donnu sorna kultant sirna poplu marid bija dil-ħaġa, it-gergir u r-rabja u x'hekk. Allura l-ewwel nett tridu nitolbuh il-mulej il-paċenzja, s-sabar. San Ġagu fl-ewwel qari ġabilna l-eżempju tal-profeti u tan-nies qaddisejn kemm ħadu paċenzja. U n-nisrani li tkun bniedem tal-paċenzja u għalhekk kull filgħodu nissuġġerija minn qalbi dejnek ma li nqumu ninżlu mis-sodda. Kemm importanti li nieqfu ftit hekk inħobb ngħid taqbad santa forsi tal-Madonna nagħmilha fuq il-komodina. Mhux biex tgħidha ma biex tfakkrek dil-ħaġa malli tara malli tinżel mis-sodda. Oqgħod tkellem mal-mulej. Isek qed tkellem l-ikbar ħabib u x'tgħidlu lill-mulej? Għidlu mulej jagħtini l-grazzja biex illum ma nippretendix li jiġi kollox kif irrid jien.
Għax kultant ix-xitan iwaħħlilna f'rasna mingħajr ma nindunaw ċertu affarijiet li jkunu impossibbli li imbagħad jimlewna b'ħafna rabja. Pereżempju, waħda minnhom hija nippretendu li jiġi kollox sew f'ħajjitna. Hija xi ħaġa impossibbli ma nippretenduha kultant. Kien nippretendi li jiġi kollox sew ma li niltaqa' ma' tfixkejl fil-ġurnata li ħan niltaqa' miegħu kulħadd jiltaqa' miegħu kuljum. Ħajitlali nintela bir-rabja u x'hekk iżisħuti. Faċli. Din xi ħaġa li mbagħad minn anke jien ta' mhux qed niftaħar. Anzi, huwa kultant salib tal-ħajja. U x'hekk minna mulej jenni ngħidu kull filgħodu, jenni naċċetta li f'dan il-jum mhux ħajjiġi kollox kif irrid jien, ma nistax nippretendi li jiġi kollox kif irrid jien, jenna ħa naċċetta li fil-ħajja jien m'għandix kontroll fuq kollox. Li rrid naċċetta s-slaleb ta' kuljum it-tieni. Mulej jenni ħa naċċetta li n-nies ta' madwar anke fil-familja tiegħi mhux ħajkunu kif irrid jien. Ma nistax nippretendi li jkolli kontroll fuq kollox u fuq kulħadd. Enna ħa naċċettahom minħobbhom kif huma. U t-tielet mulej jenna ħa naċċetta lili nnifsi bid-difetti u bil-limiti tiegħi. Għax xi drabi jeżisħuti jekk at the back of our mind ngħidu hekk fis-subkonxju tagħna nibdew nippretendu affarijiet li jew nkella ma naċċettawx lilna nfusna bid-difetti tagħna, ma naċċettawx il-ħajja bil-limiti tagħha, nintlew b'ħafna rabja u nispiċċaw ngħixu ħajja disprata eżisħuti u din Alla ma jridiex. Però ma jkunx tort Alla, jkun tort tagħna. Mela dik l-ewwel waħda. Mulej jagħtina il-paċenzja, jagħtina s-sabar. It-tieni għalilna San Ġagbu sabiħa qawwija ħafna wkoll, ma fuq kollox ħuti la taħil fowx u la bis-sema u la bl-art. U tieħdu ebda ġurament ieħor. Iżda ħallu l-iva tagħkom tkun iva u l-le tagħkom tkun le. Donnu qed jgħid lilna llum eżisħuti. Qed jitlobna nkunu sinċieri. Id-dinja kemm ħloqna tbatija għax naqset is-sinċerità eżisħuti. Kliemkom ikun iva u le għalilna Ġesu wkoll. Mhux nitkellem kif jaqbil li. X'importani mill-verità, l-importanti li nidher sabiħ u nidher li ma żbaljajtx. Din ħaġa li għamlet inna ħsara kbira wis eżisħuti. Ħsara kbira wis eżisħuti. Ejja għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' jagħtina l-grazzja tas-sinċerità tal-qalb. U fil-Evanġelu Ġesu qed jerġa' jinsisti magħna fuq il-qdusija taż-żwieġ tal-ħajja miż-żewġa. Iż-żwieġ sagrament eżisħuti, Alla jridu jkun sagrament għal minnu nisrani. Sagrament li fih ir-raġel u l-mara jagħtu lilhom infushom lil xulxejn esklusivament għal ħajjithom kollha. Mhix qed ngħidu li ma jinħolqux problemi fi żwieġ kultant. Infatti l-Knisja anke taċċetta s-separazzjoni mhux id-divorzju. Separazzjoni xi jiġifieri li t-tnejn ikunu joqogħdu flimkien u jasal mument li jgħidu impossibbli joqogħdu iktar flimkien minħabba problemi huma x'inhuma. Nuqqas taqbil ħafna drabi u xejn. U li jispiċċaw jgħixu separatament imma jibqgħu ta' xulxejn. Dik taċċetta l-Knisja d-divorzju ma nistgħux naċċettaw. Infatti x'inhi dan li Mosè kien tawhom il-kitba tad-divorzju biex wieħed jifhimha irid jara fil-kuntest tagħha x'kien qed jiġri fi żmien Mosè. Kien qed jiġri li raġel ikkaċċija lil martu. Din titlaq. Forsi ssib il xi ħadd ieħor. Imbagħad l-ewwel raġel jakkuża u xekk li għada tiegħu u ħaġruha kienu dak iż-żmien. Allura qed jgħidilhom Mosè meta tibgħat jekk tasal fi stat li tittibgħat il-martek li qed jgħidilna Ġesu din ma kienx ġejja minn Alla, kienet ġejja mill-poplu mhux minn Alla, għalmenu għatija l-kidba li qed għandha xturi li jien tbagħta u x'hekk sewwa dik hija l-kidba tad-divorzju u x'hekk. Ġesu ma qed jgħidilna le sa mill-bidu Alla għamilhom raġel u mara li jibqgħu ta' xulxejn eżisħuti. Ma nistgħux dan ma jfissirx li kultant minħolqu ċirkustanzi li ifarku żwieġ, ma ħafna drabi eżisħuti mhux dejjem ma ħafna drabi il-bniedem kun ġabhom bideħta. Qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn li wieħed li flirtja ma dak u mal ieħor u mal-oħra qisu ma ġara xejn u r-rispett lejn dak iċ-ċurket fis-saba spiċċa. U allura mbagħad kif jista' wieħed jippretendi li żwieġ ma jitfarrakx eżisħuti. Għalhekk illum nixtieq nagħmel appell għar-rispett lejn iż-żwieġ. Rispett mill-persuna miż-żewġa u rispett lejn mill-persuni l-oħrajn dak li qed jgħidilna Ġesu.
dak iċ-ċurket jixraqlu rispett. Walek ejjew nitolbu biex il-familja li Alla tajinna l-ġid tagħna u għall-ġid tal-futur tagħna nibqgħu nożżuha eżis ħuti għax titfarrak il-familja aħna nbagħtu mhux Alla, aħna nbagħtu. Għax il-familja x'jiġifieri jfisser hija dik il-komunità ta' mħabba frabta ta' mħabba bejn raġel u mara u luliet. Ktit tfisser il-familja nitkissru aħna eżis ħuti. U ktit tkisser il-familja m'hemmx futur. Nerġa' ngħid ma jfissirx ma jkunx hemm l-eċċezzjonijiet li xi drabi jinqolu problemi u x'hekk dak ħadd m'għandu jiġġudika l-ħadd. Però l-familja ta' min ħarisa u ta' min jieħu ħsiebha. U jekk l-eċċezzjoni ssir ir-regola, allura dak li qalilna San Ġagbu il-klim tagħkom ikun iva u le ikun tkisser ukoll x'aktarx. Għax kultant tibda tiddubita fi żmienna għaliex qed jitkissru daqshekk familja, x'kultant m'hemmx iżjed sinċerità, kultant u x'hekk il-mida ma joqgħodx iżjed attent, kultant dik ir-rabta bejn ir-raġel u l-mara saret rabta ċoff. U rabta ċoff eżis ħuti jekk wieħed imbagħad ma jieħux ħsiebha dik ir-rabta x'istenna eżis ħuti. Għalhekk ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum. Nitolbuh għall-familji tagħna, nitolbuh għal dawk li resqin lejn iż-żwieġ biex jifhmu li żwieġ ifisser bħala rigal tagħti lilek innifsek dak iż-żwieġ. Ir-raġel jagħti lil nnifsu lill-mara u l-mara tagħti lil nifisha lir-raġel. U għalhekk din il-ħajja miż-żewġa frabta quddiem Alla u bl-għajnuna t'Alla jekk ikun hemm l-intenzjoni tajba, jekk ikun hemm Ġesu f'din ir-rabta, allura tkun soda u iż-żomm soda minkejja t-taqlejb tal-ħajja ta' żmienna. Nitolbu lill-mulej għall-familji kollha, nitolbu għall-koppji kollha, nitolbu wkoll għal dawk il-familji li għaddejjin minn xi mument diffiċli biex falla u bl-għajnuna tal-Knisja u tas-soċjetà isibu dak kollu li għandhom bżonn. Kieġobkom nqummu bil-wieqfa. Jekk l-erf tal-bniedem jgħidilna li l-ħbiberija hija teżor prezzjuż, l-erf ta' Alla jfakkarna li l-bidu ta' kull tieba u Alla nnifsu li jħobbna bimħabba bla qies. Nintelqu fidejh u nitolbuh bil-fiduċja fil-waqt li ngħidu mulej għati mħabba ħajja lil poplu tiegħek. Nitolbu mulej għati mħabba ħajja sabiex il-Knisja tkun fid-dinja il-ġemma ta' dawk li jħobbu dejjem aktar lil xulxejn. Nitolbu mulej għati mħabba ħajja lil poplu tiegħek sabiex dawk li għandhom id-dmejr li jiġġudikaw lill-oħrajn skont il-liġijiet tal-pajjiż iwettqu l-ħidma tagħhom b'ħafna ħniena u modrija. Nitolbu mulej għati mħabba ħajja lil poplu tiegħek sabiex l-irġiel u n-nisa separati iduqu fl-imħabba ta' dawk ta' madwarhom it-tieba tal-mulej. Nitolbu mulej għati mħabba ħajja lil poplu tiegħek sabiex din l-Ewkaristija tnaddaf lil qalbna minn kull ġibda ħażina u tagħmilna nixbħu dejjem aktar lil Kristu fl-imħabba. Nitolbu mulej għati mħabba ħajja lillum il-mulej nitolbuh li biex l-ewwel nett qatt ma niġġudikaw lil ħadd. Anke dawk li huma ddivorzjati jew separati dak is-sitwazzjoni tagħhom quddiem Alla jarawha huma bis-sinċerità mhux aħna. Huma quddiem Alla lu qatt ma niġġudikaw il-ħadd. It-tieni biex fil-familji tagħna ma nkissrux id-dialogu sinċier. Dak l-imbierek ta' mowbal jista' jkisser id-dialogu tal-familja. Illum ma xbaqa għandna ħin nitkellmu ħafna darba mbagħad ħin biex noqogħdu fuq il-mowbal għandna ħafna. Mingħajr dialogu sinċier il-familja titkisser. It-tielet nitolbu l-mulej il-kapaċità li meta nisbaljaw nkunu womli biżżejjed li ngħidu żbaljajna u nitolbu maħfra u li naħfru minn s-sinċerità u l-kapaċità li nitolbu maħfra u naħfru mingħajrhom il-familja titkisser żgur. U l-aħħar waħda eżiż ħuti biex inżommu lil Ġesu fiċ-ċentru tal-familji tagħna. Fulton Sheen kiteb ktieb isejjaħlu Three to Get Married. Ir-raġel u l-mara u Alla biex ikun hemm familja soda jonqos Alla. Eżiż ħuti. Għalhekk nitolbu bil-qalb illum għal dawn l-affarijiet kollha mena u x'hekk. Mela is-sinċerità
ma niġġudikaw qatt lil ħadd, il-kapaċità nitolbu maħfra b'sinċerità li naħfru u li nżommu l-Alla fiċ-ċentru tal-familji tagħna. Nitlob minn qalbi għall-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna f'dan il-mument. Fiskiet noffru lil mulej it-talba tagħna. U Alla, bibnek Ġesu Kristu, Inta għamilt magħna l-bnedmin, paċ ġdejt li jibqa' għal dejjem. Mexxi l-passi tagħna fit-triq tal-imħabba perfetta u għamel li l-għaqda ta' bejnietna fuq din l-art iddewwaqna l-għaqda sħiħa li jagħti kollna għal dejjem miegħek fis-sema, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej meħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, noffrulek is-servizz tagħna kif inhu dmierna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswienna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Int oġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma li jenna jiswienna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġeli u b'ferħ kbejr intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem. Ekku kol wara riklaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi,
Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum nitolbu għal ruħoħtna Filomena Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Tafu li min l-ikbar sfida, l-ikbar challenge tal-ħajja ġisħut li nħobbu ta' li nħobbu għax il-mudell waħdini tal-imħabba dak is-salejb u min jaqla neħ minn fuq is-salejb ma jibqax iħobb. Jibqa' jaf xi tfisser l-imħabba ma jirnexxilux iħobb. Għax li tħobb tfisser tagħti lilek innifsek, twarrab l-interessi tiegħek biex tpoġġi l-bżonnijiet ta' ħaddieħor qabel l-interessi tiegħek. Dak hu li tħobb, eżis ħuti. U dak qed jistedinna għalih il-mulej illum. U jekk inħobbu kif tħobb id-dinja, id-dinja taf il-business imma mhux l-imħabba. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej, bit-talba tal-missierna li nkunu aħna l-melħ tal-art. Tafu x'jiġifier qalilna l-bieraħ il-melħ tal-art ifisser li nkunu aħna hemm fejn m'hemmx imħabba li npoġġu l-imħabba vera aħna l-insara. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħallisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu.
Naf li ħafna jaraw dil-quddiesa fuq it-television jew mezzi oħra. Nixtieq nistieden lil Malta u għawdex tagħna mill-ġdid jitfgħu għajnejhom fuq Ġesu imsallab. Il-ktieb il-kbir jgħidlu San George Preka, mhux ta' xejn. Dak il-ktieb li jgħallimna li l-ebda ktieb u l-ebda skola ma jistgħu jgħallmuna. L-iskola ta' Ġesu tgħallimna nħobbu u fejn m'hemmx Ġesu m'hemmx imħabba u fejn m'hemmx imħabba m'hemmx ferħ. Ejjew għalhekk eżisħu tinsellmulu bil-qalb lil Ġesu. Is-Sultan tagħna msallab moti, is-Sultan tagħna li jagħti ħajtu għalina. Insellmulu bil-qalb, nadurawk, o Ġesu, imberkuk, għax b'salibek il-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk, għax b'salibek il-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk, għax b'salibek il-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha rċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Għalek ja Sultana tas-sema Marija, int bista matana, int ħajja tar-ruħ, bil-grazzja mimlija, kull waqt insejħulek, bil-ħrara ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien.